Il-ħadd tal-ħabta d-9 ta' filgħodu l-ewwel persuna f'Malta ħadet it-tilqima kontra l-coronavirus. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela u d-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn, l-infermiera Rachel Grek ta' 28 sena tlaqmet kontra l-COVID-19. L-infermiera ilha taħdem fit-taqsima tal-mart infettiv fl-Isptar Mater Dei għal dawn l-aħħar 6 snin. Matul il-jum tal-ħadd tlaqmu wkoll 54 persuna oħra li jaħdmu fis-settur tas-saħħa u skattat kampanja ta' tilqim għal poplu Malti Wawċi. Dik tal-ħadd hija l-ewwel tilqima hekk kif dan il-vaċċin jingħata f'żewġ dożi. L-ewwel doża hija effettiva 52% kontra l-virus u t-tieni doża li hija booster hija 95% effettiva. Dan it-tilqim beda jingħata wara l-vaċċin tal-BioNTech u Pfizer ġie rakkomandat mill-professjonisti tal-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini it-tnejn li għadda u ġie approvat mill-Kummissjoni Ewropea biex jitqasmu fil-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Dan wassal biex is-sibt filgħodu fil-Mitjar Malti waslu l-ewwel 10,000 doż dan il-vaċċin. Nhar it-tnejn u kull nhar ta' tnejn f'pajjiżna se jaslu aktar dożi tat-tilqim tal-BioNTech u Pfizer u pajjiżna se jirċievi 600,000 doża minn din il-kumpanija. Fost il-ħaddiema se jitlaqmu fil-jiem li ġejjin hemm dawk li jaħdmu fil-kura primarja u fiċ-ċentri tal-ittestjar, il-ħaddiema tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, dawk li jaħdmu fi sptarijiet oħra f'pajjiżna u l-ħaddiema fir-Residenza San Vincenz de Paul flimkien mal-anzjani. Imbagħad fil-bidu ta' Jannar se jinbagħtu l-ewwel ittri l-pazjenti anzjani li għandhom iżjed minn 85 sena.